50 sena nazzjon, 50 kisbalik permezz tal-Partit Nazzjonalista. Is-sis tal-ekonomija l-ġdida, liberalizzazzjoni, għażla u ħarsin tal-għażliet tagħna. Kisba importanti fl-ekonomija kienet l-għażla u l-moviment lejn stat illi jilliberalizza u jħares l-għażliet tagħna. Wara l-indipendenza ntażlet it-triq tal-ftuħ ekonomiku u wara l-1987 tneħħew il-kontrolli li kienu saru fis-snin ta' qabel fuq l-importazzjoni ta' ħafna prodotti minn barra. Spiċċat l-importazzjoni diretta mill-gvern bil-bulk buying, tneħħew il-limiti fuq kemm stajt investi u fejn, u spiċċaw il-kontrolli fuq kemm stajt tieħu flus barra meta ssiefer. Il-liberalizzazzjoni f'kull qasam żiedet ferm il-prodotti u s-servizzi fis-suq u d-ditti li jipprovduhom. Kattret l-impigi fl-oqsma liberalizzati, kabret il-konsum f'Malta bi prezzijiet kompetittivi u wkoll żiedet fejn wieħed ifaddal u jinvesti. Waqt li żdidet l-għażla twaqfu istituzzjonijiet biex iħarsu lill-konsumaturi biex tiżdied il-kompetizzjoni u biex jitħarsu t-tifdil u l-investituri. It-tneħħija tal-kontrolli xorta saret pass-pass u bekk ma natawx xokkijiet lill-ekonomija, anzi l-ekonomija Maltija kibret sew u bdiet tiffoka fuq oqsma fejn għandha vantaġġ ħalli taqla l-flus għax tikkompeti. Bekk liberalizzazzjoni ħolqot il-ġid u wesset l-għażliet ta' kulħadd waqt li l-Istat beda jiffoka aktar fuq il-ħarsien tad-drittijiet tal-konsumaturi u tal-investituri.